Il-votazzjoni fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' das-Sibt tiftaħ fis-7 ta' filgħodu. Votazzjoni li ssir fi skejjel u assess tal-Pulizija imxerdin fil-35 lokalità illi fihom se jsiru l-elezzjonijiet. Għada l-10 ta' Marzu ħajkonna votazzjoni tal-Kunsilli Lokali u l-elettori jridu jmorru jitfgħu il-vot tagħhom mis-7 ta' filgħodu sa' 7 ta' filgħaxija. Kmieni l-ġimgħa filgħodu il-Kummissjoni Elettorali ħabbret li l-ammont totali ta' dawk il-persuni li ma ġabrux id-dokument tal-vot tagħhom kien ta' 33,375, nofshom jiġifieri 16,000 persuna huma barranin. B'hekk se jkunu qrib il-160,000 bl-eżatt 158,293 dawk eliġibbli li jivvutaw. L-elettorat għandu għażla ta' 419 il-kandidat, illi minnhom iridu jiġu eletti 239 kandidat, jiġifieri ftit iktar minn nofshom. L-elezzjonijiet se jsiru f'35 lokalità differenti, 27 f'Malta u 8 f'Għawdex. Intant, matul il-jum tal-ġimgħa ivvutaw l-assistenti kummissjonari elettorali. Mill-1900, 600 minnhom biss għandhom l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u għalhekk tħallew jivvutaw ġurnata qabel. In-numru ta' kandidati li jridu jiġu eletti f'kull lokalità jiġi stabbilit skont id-daqs tal-istess lokalità. Din is-sena hemm sensiela tarħura li kibru f'dik li hija popolazzjoni u għaldaqstant iridu jiġu eletti aktar kunsilliera. Fosthom Ħattart, San Ġiljan, San Pawl il-Baħar, Swieqi, Ix-Xara u Ż-Żurrieq li l-koll żdiedu b'żewġ kunsilliera. Al kontrarju fil-lokalità tal-Ħamrun tnaqsu n-numru ta' kunsilliera minn 9 għal 7. Il-votazzjoni għadha s-Sibt tagħlaq fis-7 ta' filgħaxija.